il-leksikon huwa qed ngħid huwa għaliex għadu sal-lum magħruf billi qed kollu jistħollu li jibqa' magħruf hekk bħala l-ewwel ktieb illi beda dak illi mbagħad sar xogħol illi daħlu għalih ħafna kittieba u orri f'oħrajn Malti. Ifisser il-bidu ta' din il-ħidma kollha illi saret ma tgħu dawn fl-aħħar 200 sena. Ġifieri llum għadna nħadmu l-Malti bil-wirt ta' dak li ħalla Vassalli? Mhux eżattament. Li wirtna mingħand Vassalli hija l-fema illi l-Malti jeħtieġ illi jitrawwem għaliex għandu l-ħila illi jrott il-ġid l-identità nazzjonali tal-Malti.